Is-sintassi hija waħda mill-komponenti ewlenin fl-istudju tal-lingwa. Għal din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' mal-Professur Albert Borch sabiex ifissrilna sewwa sew x'nifhmu b'din il-kelma. Bażikament, is-sintassi hija dak il-livell li fih nanalizzaw il-lingwa mhux fuq il-livell ta' kelma, kif pereżempju kelma tibdel il-forma tagħha minn singular għal plural, imma fuq il-livell ta' sentenza. Pereżempju, sentenza se nagħtu kmand, se nagħmlu stqarrija, se nsaqsu mistoqsija, x'differenzi hemm bejn dawn it-tipi differenti ta' sentenzi. Kif indommu flimkien kliem biex jifforma daw is-sentenzi differenti. Importanti però illi fis-sintassi fl-istudju sintattiku mhix kwistjoni biss ta' kelma mibnija ma' kelma oħra, imma aħna ngħidulhom kostitwenti. Jiġifieri, sentenza minimament irid ikollha żewġ kostitwenti jew komponenti, is-suġġett u l-predikat. Issa, is-suġġett għandu l-istruttura tiegħu u l-predikat għandu l-istruttura tiegħu. Pereżempju, is-suġġett illi ġo fih dejjem se jkollna ngħidula frażi nominali, jista' jkollna biss nom propju. Pereżempju, Pietru u mbagħad il-predikat ħareġ kmieni. Ma jista' jkollu wkoll it-tifel ta' ħija ħareġ kmieni. Ġifieri flok dik il-kelma Pietru jiena għamilt frażi sħiħa it-tifel ta' ħija. Naturalment, il-lingwi kollha billi huwa l-bniedem illi ħoloqhom u jużhom għandhom ħafna elementi komuni. Imma hemm ukoll elementi li huma differenti minn xulxin. U anke fis-sintassi il-lingwi huma differenti u għandhom ukoll komponenti huma l-istess. Imma pereżempju għandna fis-sintassi Maltija karatteristika ngħidula it-topikalizzazzjoni illi hija karatteristika ħafna tal-Malti bħala lingwa semitika u anki lingwi semitiċi oħra, bħall-Arbi, eccetera. Flok sempliċement ikonna is-suġġett, pereżempju, Pietru mar id-dar, ikonna frażi oħra li nażluha biex nagħtuha prominenza aħna u nitkellmu, ġifieri inti bħala kelliem ikollok ċertu prioritajiet f'dak li jinteressak, f'dak li jikkonċernak, u meta nitkellmu aħna nirriflettu dawn il-prioritajiet preċiżament. Il-lingwa għandha il-vokabolarju. Diġà għandek naf 80,000, 100,000, iżjed 150,000 kelma f'lingwa sewwa, diġà dik hija riżorsa kbira, imma meta inti tqis illi daw il-kliem nista' npoġġihom f'combinations, f'kombinazzjonijiet. Infinità tiġi. Infinità, m'hemmx kelma oħra, ġifieri murot kemm hemm sentenzi fil-Malti. Tantu hekk illi kull jum aħna, kull speaker, ħafna mill-affarijiet li jgħid ikunu nstemaw fid-dinja kollha għall-ewwel darba. Tant hemm din il-kreattività, il-kreattività mhux fil-letteratura biss, kreattività qiegħda fil-ħalq tal-kelliem normali li jitkellem u jfisser ruħu skont il-ħtiġijiet tiegħu li dejjem jinbidlu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.